Il-Kunsill Malti għall-Arti nieda t-tiġdid tiegħu wara 10 snin imwaqqaf. Dan fost affarijiet oħra permezz ta' logo ġdida u website aġġornata. Fit-tnedija ta' dan it-tiġdid tal-Kunsill Malti għall-Arti ġie spjegat li f'10 snin il-Kunsill investa fiktar minn 28 miljun euro fi sforz biex jikber is-settur u jrendih bħala industrija professjonali u ekonomikament vijabbli. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall qal li f'dawn l-10 snin il-fokus ewlieni kien fuq l-organizzazzjoni ta' festivals u ċelebrazzjonijiet nazzjonali għalli l-idea kienet li s-settur kulturali ikun gvernat b'mod strateġiku. Ma kienx hemm ambizzjonijiet li l-artist u x-xogħlijiet tal-artist nimbattuhom il-bot minn xtutna, pereżempju. Anqas ma kien impenn kif nafuh illum li l-kultura kif nafuha f'sens wiesa tiġi amministrata b'mod li l-artist jingħata il-drittijiet li ħaqqu. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li f'dawn l-10 snin il-Gvern nieda qatt ta' inċentivi fiskali għall-artisti u s-settur b'mod ġenerali bħar-rata ta' taxxa ta' 7.5% għal dawk li jaħdmu għal rashom f'dan is-settur u tnaqqis fit-taxxa ta' 150% għal donazzjonijiet kulturali. Qed isir ħafna xogħol imma qatt fadal ħafna xogħol. X'isir u rridu nkomplu immexxu dan is-settur il quddiem. Nagħti eżempju, il-bżonn pereżempju li fejn jidħol il-film indiġenu Malti, inkomplu nibnu u ntejbu noħolqu iktar u iktar support għall-artisti tagħna. Il-Ministru Owen Bonnici qal li bi kburija jħabbar investiment ta' 7 miljun euro fil-programm ta' finanzjament għal din is-sena.